L-Università ta' Malta ċertifikat bi grad ħażin skonta bi żball lill-400 persuna li gradwaw bħala għalliema bejn l-2010 u l-2013 waqt li pruvat iżżomm kollox imut fuq ommu skont rapport mill-Ombudsman. F'dokument li ppubblikat li tal-Ombudsman qal li l-persuni involuti u gradwaw f'dawn is-snin kienu nataw it-titlu ta' postgraduate, jiġifieri dak ta' masters, flok ta' undergraduate jew degree kif inhu magħruf aħjar. L-Uffiċċju tal-Ombudsman sostna li din l-investigazzjoni bdiet wara li fl-ewwel ta' Ġunju li għadda għalliema fi skola tal-Knisja resqet ilment mal-istess uffiċċju kontra l-Università ta' Malta għax irrifjutat li tirrikonoxxi ċ-ċertifikat tagħha postgraduate fl-edukazzjoni bħala kwalifika ta' livell MQF7. Minflok l-Università sostniet li dan kien ta' livell MQF6. Skont il-ftehim tal-1991 bejn is-Santa Sede u Repubblika ta' Malta, l-impjegati fl-iskejjel tal-Knisja huma intitolati għall-istess skali ta' pagi bħall-iskejjel tal-Istat. Sa dan it-tant il-ftehim kollettiv il-ġdid għall-impjegati tas-servizz pubbliku inkluż l-għalliema jagħti paga aħjar lil dawk li għandhom kwalifiki ta' livell MQF7 jew ogħla. L-għalliema involuta argumentat li l-Università b'mod inġusti rifjutat li tagħmel dan u hawnhekk l-Ombudsman ninnota kif iċ-ċertifikat tal-għalliema kien ta' MQF7, però kien kontradittorju għal programm ta' studju li għamlet fis-snin meta kienet l-Università li kienu ta' livell ta' degree. Fit-tweġiba l-mistoqsijiet tal-Ombudsman l-Università spjegat li bejn l-2010 u l-2013 din il-kwalifika ogħla ġiet irreġistrata bi żball. Intqal li dan l-iżball sar primarjament minħabba li t-titlu tal-kors kellu fih il-kliem postgraduate. L-iżball kien ġie korreġut fl-2014 wa snin kollha sussegwenti li fihom ġie offrut il-kors. Dan ġie klassifikat bħala kwalifika tal-ewwel ċiklu fil-livell MQF6 qalet l-Università lill-Ombudsman. L-Ombudsman iżda nnota li l-Università ma kuntattjat lil ħadd la lill-għalliema l-mentat u lanqas lil 400 gradwat ieħor f'dak il-perjodu ta' snin. Qal li ta' sfortuna li l-Università għażlet li taħbi u tmewwed din il-praspura. L-Università qalet lill-Ombudsman ukoll li se tkun qed toffri kors ieħor minn Ottubru tal-2026 għal dawn il-gradwati.